Għal-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil rapport tal-Awditur Ġenerali ma jfisser xejn. Bil-fatti kollha kontra d-deputat tiegħu Jason Azzopardi, Simon Busuttil jibqa' jgħid li għandu raġun. Għalih id-dubji kif tmexxew l-encroachments fi żmien li Jason Azzopardi kien Ministru huma invenzjoni tal-Prim Ministru. Ir-rapport l-Awditur Ġenerali fuq il-kwistjoni tal-encroachment juri li l-Prim Ministru gideb sfaċċatament fuq din il-kwistjoni. Iżda r-rapport juri li nataw madwar 100 encroachment mid-Dipartiment tal-Artijiet bejn Diċembru 2012 u Marzu 2013. Fl-istess perjodu ta' awditjar ħarġu l-ogħla numru ta' permessi. Saħansitra Jason Azzopardi baqa' jiffirma encroachments sa lejliet l-elezzjoni. M'hemmx fiex titfixkel fir-rapport tal-Awditur Ġenerali li jgħid li fl-aħħar ġimagħtejn ta' qabel l-elezzjoni ħarġu 11 il-permess għall-encroachment. Ħarġu 7 bejn l-4 ta' Marzu u 8 ta' Marzu lejliet elezzjoni ġenerali. Fuħut minnhom indaħal b'mod li mhux xieraq, tant li r-rapport tal-Awditur Ġenerali jgħid li fuq każ minnhom f'Santa Luċija Jason Azzopardi eżerċita intħil mhux xieraq. Umbatra kif jipprova iġaġaħa. Simon Busuttil insista aktar minn darba li l-fatti ppreżentati fir-rapport tal-Awditur Ġenerali huma allegazzjonijiet tal-Prim Ministru. Dak l-allegazzjonijiet kollha illi għamel il-Prim Ministru ma kinux flokhom. Intant Busuttil qal dan wara li ppreżenta l-prinċipji tiegħu favur good governance lill-Ombudsman. Fl-istess okkażjoni kien mistoqsi dwar se jiġri minn ftehim għal kundizzjonijiet li jirrigwardjaw boat houses tal-Armier. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li mhux beħsibu jonora ftehim li sar mill-Partit Nazzjonalista.